Jannar, ix-xahar magħruf għas-sejls u minkejja l-kesħa li ħakmet f'dawn l-aħħar jiem, kienu bosta li rħewla lejn triq ir-Repubblika fil-Belt u f'diversi stabbilimenti tax-xiri biex forsi jixtru xi oġġetti li kellhom bżonn bi prezzijiet imraħsa. Jispikkaw id-diversi tabelli mal-vetrini bl-iskontijiet ta' bejn l-20 u l-50% biex jattiraw il-konsumatur lejn il-ħwienet. Bosta li tkellimna magħhom qalu li minkejja li ma jistennewx is-sejls biex jixtru li jkollhom bżonn fosthom ir-rigali tal-miliet, is-sejls xorta waħda jattirawhom biex jixtru bi prezzijiet imraħsa. Jien nixtieq qabel is-sejl u mbagħad wara ngħid m'hemmx tagħmel u s-sejl ġieli nixtieq bis-sejl, imma li jkollu bżonn nixtieq qabel jien. Imma tantx noqgħod nistenna s-sejls. Nixtri qabel imma meta niġi dejjem nixtri xi ħaġa ta' ma nafx ma nixtrix. Hekk ma nkunux qegħdin nistennew xorta niġu nixtru xi ħaġa mis-sejl u affarijiet ikunu l-istess imma jkunu naqra orħos, mhux hekk? Il-prezzijiet imraħsa jinżlu tajjeb wara l-infiq fil-festi tal-miliet u bekk ikun hemm min qed jistenna biex jixtri l-affarijiet orħos filwaqt li oħrajn jispiċċaw bil-basket fidhom minkejja li ma jkollhomx bżonn jixtru l-oġġett. Għandna bħala ħarġa, imma la tkun hawnhekk imbagħad xi ħaġa ma jdejk teħel. Biex ixtri ħejsu, għax naħobb nixtri. Aroħ għall-sejl, nixtri l-birsi, ġiget u nixtri kollox. Spikkaw wkoll il-kuntrast bejn min jara s-sejls li huma tajbin u oħrajn li kienu tal-fema li l-prezzijiet tas-sejls mhux dejjem ikunu ġenwini. Xi speċjali? Tajjeb, għalla wara l-spejjeż kollha tajbin kollok is-sejls għal la volja ċertlu ħwienet is-sejls tagħhom ma tantx jagħmlu affarijiet. Naħseb illi ħafna minnhom qed jagħmlu prezzijiet tajbin ta' da żmien iva. Ifhimni, il-ħwienet li żort sissa kollha jidru li għandhom sejls tajbin. Għadni ma mmorx ħafna ħwienet imma baqa' li naqra oħra. Intant, wieħed mill-bejjija li tkellimna magħhom qal li hemm tendenza li l-ewwel ma jinħatfu jkunu l-iżgħar sizes u li jissejls fuq ħwejjeġ ta' taħt u aċċessorji normalment ikunu mill-anqas għax huma affarijiet li tista' ssib tixtrihom is-sena kollha. Fuq kollox, tal-parir li partikolarment f'dan iż-żmien tas-sena l-ewwel jinxtraw il-prijoritajiet imbagħad affarijiet oħra li mhux daqshekk ta' bżonn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.